Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 25 ta' Frar issir it-tifkira tal-Bejata Marija Adeodata Pisani, soru Benedittina li għexet fil-Monasteru tal-Klawsura fl-Imdina. Nilqakom għal-Quddisa Riżarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum aħna nfakru l-ħajja ta' din il-qaddisa għamel mulej li jkollna l-kuraġġ biex ngħixu ħajja mibnija fuq it-talb l-imħabba għall-proxmu u twettiq tar-rieda tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira tal-Bejata Marija Adeodata Pisani. Twildet fid-29 ta' Deċembru fis-sena 1806 ġewwa Napli, mbagħad aktar tard ġiet flimkien ma' Omma u Malta u ta' 21 sena daħlet mas-sorijiet tal-Benedittini l-Imdina. Iktar il-qoddim saret ukoll badess hemmhekk, kienet persuna ta' ħajja spiritwali, ta' mħabba kbira lejn Alla u mħabba kbira wkoll lejn il-fqar. Fit-talba li se ngħidu ftit ieħor aħna ngħidu nagħtu ġieħ lill-Bejata Adeodata u nitolbu l-mulej il-grazzja li niżiraw, nrawmu u naqtgħu fjuri ta' virtujiet insara biex nofruhomlu bħala rigal. Sakemm naslu biex nitlu fil-ġnien ta' dejjem. U proprju deskrizzjoni sabiħa ħafna tal-ħajja tagħha. Papa Giovanni Paolo II fis-sena 2001 iddikjara Beata flimkien ma' Nazio Falzon u dak iż-żmien George Preka wkoll il-qudiem sar San George Preka. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa ħutija u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Sultan tas-sema u tal-art, għatilinna li qed nagħtu ġieħ il-Bejata Adeodata, il-grazzja li niżiraw, nrawmu u naqtgħu fjuri ta' virtujiet insara biex nofruhomlok bħala rigal sakemm naslu biex nitlu fil-ġnien ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissanta flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħal eżempju ta' tbatija u sabar, ħuti ħudu l-profeti li tkellmu fisem il-mulej, dawk li żammew sħiħ sal-aħħar. Araw, aħna nqisuhom bħala ħienja. Smajtu bis-sabar ta' Ġobb u tafu kif blajnuna tal-mulej u għala jimħajtu għax il-mulej jaf jader u ħanin bil-bosta. Imma fuq kollox ħuti la taħilfux u la bis-sema u la bl-art u tieħdu ebda ġurament ieħor, iżda ħallu l-iva tagħkom tkun iva u l-le tagħkom tkun le biex hekk ma tkunux ikkundannati. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-sal minn wiġbu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej
u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek flimkien ħanin u twajjeb il-mulej u li jaħfer dnubietek kollha, iffejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tieba u bil-ħniena flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum biex jadab u kollu modrija, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm nbiegħet il-vant mill-punent, hekk u jitbiegħet minn ħtijietna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Il-kelma tiegħek il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu telaq minn Kafarnawm u mar fl-art tal-Ludija u lemm il-Ġordan. U n-nies mill-ġdid inġabret madwaru u kif kienet id-drawwa tiegħu reġa' qabad jallimhom. Resqu xi Fariżej leħ u biex iġarbuh saqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. Weġibhom u qal, x'ordna lkom Mosè? Qalulu, Mosè tal permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju jibgħatha. Imbagħad weġibhom Ġesu, minħabba li busija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni, iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħalli lil missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn, imma ġisem wieħed. Mela dak li jgħaqqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu d-dar id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom min jitlaq il-martu jiżżewweġ oħra jkun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dak li jgħaqqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Dan hu li qal Ġesu lil Fariżej meta staqsewh jistax raġel jitlaq lil martu. Din kienet diskussjoni li kienu jagħmlu bejniethom. Għal-liema raġuni jista' raġel jitlaq lil martu. U ġew jistaqsu lil Ġesu. U hawnhekk it-tweġiba ta' Ġesu hija tweġiba mdawla mill-kelma ta' Alla u jmur lura proprju fl-ewwel ktieb fil-Ġenesi fejn għandna b'mod ċar dak li Alla rrid mill-ħajja ta' bejn il-mara u r-raġel, il-ħajja ta' żwieġ. U tajjeb illi meta jkollna dawn il-mistoqsijiet aħna x'inhu żwieġ, jekk hux għal dejjem, x'isaħħaħ il-ħajja ta' żwieġ, x'tagħmel meta jinqgħu il-problemi f'ħajja ta' żwieġ, aħna l-ewwel ma nistaqsuhom huwa lill-mulej nnifsu. Għax kien hu li ħoloq dil-ħajja u l-aktar li jista' jgħid tweġibiet li jkunu tassew ta' għajnuna lina. X'inhu żwieġ? Aw Ġesu jgħid fil-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. U żwieġ jaqgħad flimkien ir-raġel u l-mara
biex isiru ħaġa waħda. Għalhekk Ġesu jgħid ir-raġel ħalli l-missieru l-ommu jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. U jenfasizza mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Din hi vokazzjoni il-ħajja ta' żwieġ għax hi sejħa li jagħmel Alla. U hemmhekk permezz tal-ħajja tagħhom flimkien isiru ħaġa waħda u jistgħu jgħixu tassew din l-imħabba sħiħa bejniethom ir-raġel u l-mara. Kif jindika Ġesu fi żwieġ m'hemmx xi ħadd li huwa aqwa. Ir-raġel jiddomina lill-mara jew il-mara tiddomina lir-raġel. Fil-ħsieb tagħna m'għandux ikun hekk. Imma ikunu ħaġa waħda flimkien. U żwieġ għal dejjem din mistoqsija illi Ġesu hawnhekk wieġibha b'mod ċar ħafna. Meta jgħid dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Jekk tkun ġejja minn Alla din ir-rabta u jrid li tkun rabta li ma tinħalx, li tibqa' għal dejjem. U għalhekk hija sejħa speċjali din ta' żwieġ għax hija rabta għal dejjem. Qalb id-diffikultajiet, qalb il-problemi, imma Alla jagħti l-għajnuna u hi possibbli din biex tkun tassew rabta illi ma tinħalx. U biex il-weda ta' dakinhar ta' żwieġ illi jagħmlu lil xulxin l-arajjes, illi jkunu ta' xulxin li jingħataw xulxin fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, li jħobbu jirrispettaw xulxin ħajjithom kollha, jistgħu tassew jgħixuha. Ma jfissirx li ma jinqalgħux problemi u diffikultajiet fil-ħajja ta' żwieġ. Imma Alla jagħti anki l-grazzja kif wieħed jaffaċċja dawn il-problemi u diffikultajiet. Kif jista' jsaħħaħ din il-ħajja ta' żwieġ billi miż-żewġin jisimgħu l-xulxin, japprezzaw il-xulxin, juru inkoraġġiment il-xulxin, jgħixu flimkien il-momenti ta' ferħ, ta' niket, fil-diffikultajiet mhux jinqatgħu ar-rashom imma jiddialogaw ma' xulxin, dan kollu huwa li jgħidilna l-mulej biex jistgħu jgħixu l-miż-żewġin il-ħajja ta' żwieġ. Hemm min għadda u għaddej minn żmien diffiċli fil-ħajja ta' żwieġ, minn sitwazzjonijiet dolorużi. U aħna l-importanti huwa li lil dawn in-nies nagħtuhom l-appoġġ, is-sostenn u l-għajnuna li jeħtieġu. Li aħna meta nħarsu lejn l-oħrajn qatt ma nħarsu lejn il-persuni b'ġudizzju, imma bliema mod nistgħu ngħinuhom tassew fis-sitwazzjonijiet diffiċli tagħhom. Biex ħadd ma jkun vittma, ħadd ma jkun vittma ta' vjolenza fil-ħajja ta' żwieġ jew ta' abbuż fil-ħajja ta' żwieġ, u biex min għaddej minn żmien diffiċli jsib l-għajnuna li jeħtieġ. Jew nitolbu llum il-mulej, nitolbu għall-miż-żewġin kollha biex jistgħu jgħixu mod sabiħ l-ħajja ta' żwieġ tagħhom din is-sejħa l-vokazzjoni li tagħhom Alla, nitolbu biex ikun magħhom, iberikhom, jagħtihom l-għajnuna u biex il-mulej jgħinu wkoll lil dawk li għaddejjin minn tbatija fil-ħajja ta' żwieġ biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek għinna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej
Nitolbuk mulej għal-miżżewġin kollha biex inti tberikhom u tqaddishom tgħinhom ħalli jgħixu b'mod sabiħ il-ħajja taż-żwieġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja taż-żwieġ biex jisibu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna fil-mumenti ta' tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu llum ma' sorijiet Benedettini biex ikomplu bl-ispirazzjoni li tagħtihom il-Beata Marija Deodata u jgħixu b'mod sabiħ il-vokazzjoni li Alla sejħilhom għaliha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu ħafna għal poplu tal-Ukrajina, għal dawk il-vittmi, għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli ħafna hemmhekk fl-Ukrajina minħabba il-gwerra, minħabba anki fil-pajjiż kollu il-diffikultajiet kbar li qed toħloq din, il-vittmi li qed toħloq, in-nies li laqas jistgħu jgħixu l-ħajja tagħhom fil-kwiet. Nitolbu ħafna illum għall-poplu tal-Ukrajna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem l-aħħarjien biex inti tilqahom fih danek tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed tagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Beata Deodata, bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma jogħġbitek għall-merti tagħha, hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-sadna ta' smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija terġa' sejjaħ il-bniedem għal qdusija li fija sawartu fil-bidu, u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bi glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sijinata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal,
ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċira ġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġism wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin tiegħek, mal-Beata Adeodata li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti f'ismawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, wala ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ntajtna qawwa ġdida b'dan is-sagrament imqaddes tiegħek, għamel li fuq l-eżempju tal-Bejata Adeodata inġorru dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li naqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Qabel intemmu l-quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu b'imħabbtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' Missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Tistgħu segwu t-talba tar-Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Aħna nitolbu illum ir-Rużarju bil-misteri tad-Dbatija, nitolbu mod speċjali għal poplu ta' l-Ukrajna fid-Dbatija li għaddej minna u nitolbu għal paċi fid-dinja speċjalment ukoll f'Ukrajna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġena l-rebħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' Tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-erweħ kollha wejn id-dawk l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minnar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sinjor Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dlubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sinjor Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dlubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejjem mel-avukata tagħna. Dawwa lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. O ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dlubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost nisam pirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulejjalna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adriata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla Franġu l-qaddisin kollha tiegħu.